Il-Partit Nazzjonalista irid jiddistingwixxi lil ħaddiema f'pajjiżna u jaqsamhom f'żewġ klassijiet fejn għandha x'taqsam iż-żieda tal-olli tal-ħajja li tingħata fil-budgets dik magħrufa bħala il-kola. Dan inutaħ il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana fuq il-programm Awla fuq One waqt li kien qed jiddibatti mal-kellim Nazzjonalista Graham Bencini. Hawnhekk il-Ministru Caruana b'mod skiet staqsam mistoqsija lill-kellim Nazzjonalista. Intom qed tgħidu li l-kola ma tintaxxawix. F'każ ta' ħaddiema li ma jirċevux il-kola għax ikollhom ftehim kollettiv. Min ikollu ftehim kollettiv ikun kopert miż-żidiet. F'dak il-każ kif se tkun qed tindirizzah dak il-ħaddiem, ġifieri ħajkun hemm kategoriji ta' nies illi tintaxxawhom oħrajn le. Visibilment skomdu u mgerfex bil-mistoqsija, id-Deputat Nazzjonalista ma kienx jaf eżattament x'laqtu anke jekk hu l-kelliem uffiċjali tal-Oppożizzjoni għall-Finanzi. Naturalment, l-argument tagħna huwa li l-impjegat dak naturalment li qed jirċevi l-kola. Min ma jirċevijiex. Skużani? Min ma jirċevijiex għax tkun parti mill-ftehim kollettiv. Allora, dak il-każ ma japplikax għalih, aħna qed nitkellmu fuq min jirċevi l-kola. Tajjeb, mela. Lesti. Min jirċevi, għax aħna l-argument tagħna kien fuq min jirċevi l-kola. Issa inti qbad li fuq argument differenti. Le, l-istess. Minn anglu differenti. Inti għadek kif li. U min ma jirċevix. Mhux hekk għatli? Mela, ħannet nitkellmu fuq min jirċevi l-kola. Min jirċevi l-kola, l-argument tagħna huwa li dak il-kola, il-parti tal-kola f'din is-sena hija 524, jirċevija interament. Bil-Ministru Clyde Caruana iwieġbu minnu fih li dan ifisser fi kliem sempliċi li għall-Partit Nazzjonalista dawk bi ftehim kollettiv fejn iż-żidiet tagħhom huma inkorporati minn qabel se jibqgħu jħallsu t-taxxa iżda l-oħrajn se jiffrankawha. Il-lejla għandna konferma li l-Partit Nazzjonalista u din ġenejta x'ħadd qatt ma staqsijilkom se joħloq żewġ kategoriji f'dan il-pajjiż. Nispjegaw il-flima sens. In-nies li jirċievu il-kola tal-524 kull sena, mhux kulħadd jirċeviha dik, għaliex? Dik jirċevuha min ma jkunx il-ħsieb tagħha tal-kola huwa li min mhux kopert bi ftehim kollettiv ikollu l-524. Mela dak għadek kemm għamilt ammissjoni, illi dawk mhux se jkunu ntaxxati. Tajjeb. U semaħħa kulħadd. Min ikun u anke l-gvern, il-gvern il-ħaddiema tiegħu ma jtihomx il-524 fis-settur pubbliku kollu, għaliex il-unions u fil-fatt wasalna biex niffirmaw ftehim kollettiv ieħor li jagħmlu huwa illi jaqblu kemm ħajkunu ż-żiedi tal-olli tal-ħajja minn issa sa 6 snin oħra. U għal kull min f'dan il-pajjiż ikollu ftehim kollettiv ma jkollux il-kolla dik tkun parti intrinsika mill-ftehim kollettiv. Is-sinti bli għadek kemm tikkonfermajt illi tal-524 ma nintaxxawhomx, imma l-oħrajn nintaxxawhom kollox. Mela le hekk għaxet tal-524 tieħdu biċċa, imma l-oħrajn le dak jibqa' japplika lihom normali. Ġifieri dak li għadek kemm se joħloq għax għalhekk saqsejtek jiena fil-bidunet kif se tkunu qed trid trattawhom. Bat li mal-524 biss. Dawet li isma' jibqgħu jiġu ntaxxati kif qed jiġrilhom il-ġurnata. Dak li għadek kemm ikkonfermajt se joħloq żewġ klassijiet ta' ħaddiema.